Permezz tal-avukat tiegħu Franco De Bono, Cyrus Engerer qal li l-fatt li dettalji dwar il-każ tiegħu ħarġu diġà imur kontra l-liġi li tgħid li l-akkużi ma jistgħux isiru pubbliċi qabel il-każ jibda fil-qorti. Sal-lum Engerer għadu lanqas biss irċieva notifika uffiċjali li tgħidlu li hemm każ kontrih fil-qorti. Il-protest ikompli jgħid li jista' jkun li kif isir f'diversi każi, il-qorti kienet tiddeċiedi li l-każ jisir bil-magħluq u għalhekk l-ismijiet ma joħorġux, iżda dan issa ma jistax isir għaliex l-ismijiet inħarġu mill-midja. Franco De Bono temm jgħid li l-akkużat ser iżomm lill-Kummissarju tal-Pulizija u d-Direttur tal-Qrati responsabbli għal dawn l-irregolaritajiet u l-effetti tagħhom. Il-każ żviluppa hekk. Nhar it-tlieta 11 jum wara li Cyrus Engerer irreżenja mill-Partit Nazzjonalista u jiem wara li missieru kien arrestat fuq 5 grammi ħaxixa, it-Times ħarġu storja jgħidu li Cyrus Engerer kien se jitressaq il-qorti wkoll għaliex għamel użu ħażin ta' kompjuter. Ftit sigħat wara l-pubblikazzjoni ta' din l-istorja, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi joħroġ jgħid li huwa ma jindaħalx fil-ħidma tal-Pulizija. Jiena gburi li f'pajjiżna immexxi gvern li ma jindaħalx fix-xogħol tal-Pulizija, kull meta kien hemm xi rapportu jew allegazzjoni ħallejniha f'idej il-Pulizija mingħajr intħil ta' xejn biex jinvestigaw. Aktar tard iżda l-Partit Nazzjonalista ħareġ sqarrija jgħid li jrid spjegazzjoni mill-Pulizija dwar kif ġraw l-affarijiet. Il-Korp tal-Pulizija jirreaġixxi u jsejjaħ konferenza stampa dwar il-każ. Fil-konferenza, Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo jgħid li dwar il-każ kien ċempillu Edgar Gallia Kurmi, il-kap tas-Segretarjat tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi nnifsu. U jiena ħassejt li hemmhekk ħanaqbżu l-linja aħna tal-Pulizija u ħanidħlu ferja politika u ma faritx. Fis-sqarrija l-kap tas-Segretarjat ta' Lorenz Gonzi ammetta illi kien għamel din it-telefonata lill-Kummissarju tal-Pulizija dwar il-każ ta' Cyrus Engerer. Immedjata r-reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat li quddiem dawn il-fatti talab ir-riżenja ta' Edgar Gallia Kurmi. Iffaċċja din l-istqarrija tanċara, is-sur Gallia Kurmi m'għandux triq oħla li jirreżenja. Jekk ma jagħmilx dan, il-Prim Ministru għandu jkeċċih mod immedjat.